Artiklu fuq il-Gazzetta It-Torċa irrapporta kif l-espert ewlieni fl-inkjesta tal-isptarijiet Jeremy Harbinson baqgħet ma ppreżenta ċertifikati mediċi li jikkonfermaw dik li kien qal li hi l-kundizzjoni medika serja li għandha martu u li suppost qed iżommu milli jiġi Malta. F'Jannar li għadda Harbinson kien qal permezz ta' nota li ġiet ippreżentata mill-avukat Peter Fenech li ċ-ċirkostanzi familjari ma jippermettux li huwa jivvjaġġa il-bogħod mid-dar. Skontu martu kienet għaddejja minn interventi mediċi regolari u kellha bżonn kura kostanti. Intqal li huwa kien l-unika persuna li kien hemm biex juħsiebha. Imbagħad kien qal li ma rnexxilux ikellem lit-tobba li kienu jafu bis-suppost każ ta' martu. Hawnhekk biddel għal kollox il-verżjoni mogħtija ftit jiem biss qabel. Dan minħabba li qal li t-tobba ma tawx appuntament għax fi kliemu stess intqal lilu li l-każ ta' martu ma kienx ta' emerġenza. Wara l-espert Irlandiż reġa' żeffen fin-nofs is-saħħa din id-darba mhux biss ta' martu iżda anke tiegħu. Harbinson kien saħaq li dik li sejjaħ bħala pressjoni li kienet qed issirlu minn Malta biex ikun involut fil-proċeduri li għaddejjin fil-qorti kienet qed taffettwa s-saħħa mentali tiegħu u ta' martu. Esperti legali li tkellmu ma' din il-gazzetta qalu lil fatt li fiktar minn 4 xhur Harbinson baqgħet ma bagħat iċ-ċertifikati dwar il-kundizzjoni medika ta' martu kif talbitu il-Maġistrat Montebello jagħti jifhem li l-Irlandiż qiegħed biss jinqeda b'xi ħaġa li allegatament mhux veru teżisti fl-attentat tiegħu li jibqa' ma jexitx.